Fil-Katidral tal-Imdina ingħatat l-aħħar tislima lill-Isqof Malti Emanuel Barbara li miet fil-5 ta' Jannar li għadda fir-residenza tiegħu fil-Kenja fejn hu kienet iservi fid-Djoċesi ta' Malindi. U ingħata l-aħħar tislima hawn Malta 25 ġurnata wara li miet peress li x-xewqa tiegħu kienet li jindifen f'art twelidu. Qabel mal-katavru ġie Malta mill-Kenja u ingħata wkoll tislima waqt funeral li kien organizzat fuq jumejn mill-komunità fejn kienet iservi għal diversi snin fil-kontinent Afrikan. Il-funeral kien ikkonċelebrat mill-Arċisqof Charles J. Xikluna flimkien ma' numru ta' assisin oħra u ddeskrivih bħala ambaxxatur ta' Kristu u ta' dak kollu li hu glorjuż fil-familja Franġiskana u ta' ħajtu sal-mewt bħala Isqof missjonarju. Lejlet il-funeral il-ġimgħa ġie ċċelebrat l-għasar tal-mejtin fil-Knisja tas-Salib Imqaddes tal-Kapuċċini il-Furjana.